Is-sħana diġà rrankat sew f'dawn il-jiem u għalkemm għadna fl-istaġun tar-rebbija diġà qed nesperjenzaw toma tas-sajf bi ġranet twal xemxin u temperaturi illi qegħdin jirrankaw. Minkejja dan il-previżjoni tat-temp għal-jiem li ġejjin tindika li jaf ikollna ftit pawża minn dawn it-temperaturi bid-tbassir jindika li bejn il-ħamis u l-ġimgħa se tagħmel ix-xita. Fil-fatt il-ħamis it-temperatura mistennija tinżel għal 20 grad dan minħabba r-riħ qawwi illi sejjaħ kemm il-Gżejjer Maltin. Dakinhar ir-riħ se jlaħħaq saħħa ta' forza 6 filwaqt li mistennija anke mal-tempata biċ-ċans ta' xita ikun ta' 75%. Anke l-għada l-ġimgħa se jkollna l-maltemp bir-riħ li jvarja bejn forza 5 u forza 6. Minkejja dan it-temp ikraħ fit-tliet ijiem ta' wara, is-sitwazzjoni mistennija titjib xi ftit. Dan kif se jkun fil-maġġor parti temp xemxi. Interessanti l-fatt li ċertu siti qed jimmarkaw li anke l-ġimgħa d-dieħla jaf ikollna ġranet bix-xita, iżda t-temperaturi se jibqgħu telgħin u mistennija jmissu is-27 grad.